Unidentified Anomalous Phenomena. Ekk tiġu msejħa mill-Aġenzija Spazjali Amerikana NASA dawk l-aktar magħrufin bħala UFOs fejn fl-aħħar ġimgħat l-awtoritajiet Amerikani spjegaw li m'hemm ebda evidenza xjentifika illi juru li dawn l-oġġetti fl-ajru huma aljeni minn barra minn din id-dinja, imma insistow li ma jfisser bl-ebda mod illi għandhom jiġu injorati. Fi snin riċenti, wara xieren ta' snin ta' domandi, uffiċjali mill-Pentagon ippubblikaw filmati ta' oġġetti inspjegabbli jtiru fl-ajru u mhux identifikati li sansitra bdoti tal-Armata Amerikana ma setgħux jispjegaw. That's not our LNS though, is it? It's not. What is an LNS, dude? Well, if there's like Look at that thing! it's rotating. Check over 613. Roger. Roger. Il-ima l-NASA tennu wara l-pubblikazzjoni ta' numru ta' filmati li m'hemm ebda evidenza tal-eżistenza tal-aljeni madankollu ssaħħu illi kollox jista' jkun. Fl-aħħar jiem ir-rivelazzjoni ta' sistema solari li tinsab triljuni ta' mili l-bogħod minna deskritta mill-xjenzjati kważi perfetta li tixbaħ f'surita dik li d-dinja tagħna tagħmel parti minna komplet tixħed aktar domandi dwar kif jista' jkun illi f'dan l-univers tant vast ninsabu waħedna. Net News tkellem ma' Sajan Kassar, preżentatur ta' podcast lokali online fejn ta' kull ġimgħa jintervista diversi persuni li jaqsmu l-esperjenzi tagħhom miegħu dwar il-paranormal u l-misteri fi smewwiet. Fosthom anke it-tenur Malti Joseph Kalleja illi saħaq sansitra li kellmuh numru ta' bdoti li raw oġġetti inspjegabbli fl-ajru. Tkellimt ma' nies ma' piloti senior pilots mal-Air France per eżempju mal-Lufthansa xina nsiferħin kollu 3 xarrejn ta' ħajti kull sena fl-ajru. Sanni kif ġejt minn 9 xhur 23 vjaġġ nintaqa' ma' piloti nagħmel bib magħhom jiġu kien hemm każijiet ta' piloti fejn dalu isma' jiena rajt flying saucer daqs ground tal-futbol 2 nautical miles il-bot, jew il-bot mill-aeroplan. Sajan Kassar stqar illi l-evidenza li qed tiġi ppreżentata fil-Kongress Amerikan qed tiftaħ bibien illi ilhom is-snin jiġu misturin. Llum il-ġurnata għandna l-provi u xhieda minn pilots professjonali ġifieri trenjati, hemm diversi files li ħirġin u fil-Kongress hemm ħafna whistleblowers li lesti li jagħmlu testification ta' li raw u jħendiljaw f'idejhom. Matul il-numru ta' intervisti li wettaq Kassar sostna li laqtuh bost esperjenzi u kellu l-opportunità josserva diversi filmati li sa' issa ħadd ma jista' jispjega. Naf il-waqt li saħaq illi wieħed jista' jagħmel kuntatt ukoll ma' UFO Kuntatt Malta jekk ikun hemm xi rapport. Jekk issemmi li xi waħda jekk li tgħid laqtitek ħafna minn dawn l-esperjenzi li tisma' li waħda l-iktar waħda li tiġik f'moħħok. Ta' Kitellu hija waħda kredibbli ħafna, jiġifieri kelli ieħor soldat li rrakkontali fis-70s li kien jaraw il-UFOs, jiġifieri l-aħrax tal-mellieħa u wara kelli diversi rapporti ma' nies li esperjenzaw xi affarijiet il-mellieħa u pratikament għandi fuq xi 200 rapporti jisu bejn wieħed u ieħor plus li UFO Kuntatt Malta qed jiġbru rapporti wkollu. Sajan Kassar insista li madwarna jkun hemm bosta rapporti fittizji dwar dan is-suġġett min jagħmilha b'ċajt u min għall-fama. Madankollu għamel kuraġġ lil dawk il-persuni li minħabba li din it-tema għadha pjuttost tabu joqogħdu lura milli jaqsmu l-esperjenzi li ma jistgħux jispjegaw minħabba l-biża' li jiġu redikolati. Illum m'hemmx għalfejn ridikolu, l-informazzjoni qiegħda barra, in-nies kemm ifittxu l-informazzjoni hemm ta' George Knapp u dokumentarji ta' James Fox li huma informattivi u hemm xi jfittxu fuq l-internet illum m'għandniex bħal qabelu. U appella sabiex in-nies ma joqgħodux lura milli jaqsmu l-esperjenzi tagħhom biex jeliminaw il-biża' u jkun hawn aktar għarfien u studju f'pajjiżna dwar is-suġġett illi minkejja s-silenzju jaf qiegħed jolqot lil numru ta' nies.